Rea Bela ġielet mill-ġdid fil-Parlament wara li l-ġimgħa filgħodu saret elezzjoni oħra każwali għal Partit Laburista biex jimtela s-siġġu vakat minn Carmelo Abela fuq it-tielet distrett. Dan minħabba li Carmelo Abela sar l-Speaker il-ġdid tal-Kamra tar-Rappreżentanti wara li ġielet fl-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li għadda. Fl-ewwel kummenti tiegħu mal-mikrofonu ta' One News, Rea Bela ringrazzja lil dawk kollha li jurew il-fiduċja fih. Nirringrazzja lil kulħadd, speċjalment il-familjari tiegħi kif ukoll il-helpers li tant kienu warajja, kif ukoll l-elettorat tat-tielet distrett, Żwieten, Laxqin, l-Iskalin, kif ukoll ix-Xlukkajri. Nsemmihom wieħed għax huma ferm għal qalbi it-tielet distrett. Ovvjament din l-avventura ħadd kompli ġewwa il-Parlament. Saħaq dwar dak li biħsibu jkompli jaħdem fuqu fl-ogħla istituzzjoni nazzjonali. Il-ħidma politika tiegħi ħanibqa' naħdem u nimbotta l quddiem l-idea u l-importanza ta' trasformazzjoni diġitali, trasformazzjoni tal-intelligenza artifiċjali fil-gvern, fis-setturi differenti kollha tal-gvern tagħna x'nemmen li dik hija l-ħidma tant u tant importanti l quddiem biex ikollna suċċess ta' pajjiżna, suċċess għal Malta tagħda. Min barra Abela din l-elezzjoni każwali kienet ikkontestata wkoll mill-kandidati Martina Pola Buħaġar, James Grech u Eric Plumpton. Bis-siġġu ta' Carmelo Abela jimtela minn Rea Bela, issa ġie ffurmat kompletament il-grupp parlamentari tal-Gvern Laburista li se jkompli jaħdem għal ġid tal-poplu Malti u Awċi.